Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idren Delija permezz ta' post fuq Facebook wera s-sodisfazzjon tiegħu li ġew salvati il-ħajjiet li kienu bejn is-sema u l-ma. Madankollu sostna li wara li jiġu salvati l-ħajjiet hemm il-ħtieġa li tiġi diskussa relokazzjoni tal-immigranti. Kompla li Malta ma tiflaħx għal dan l-influss ta' nies u ma tistax tassumi r-responsabilità li ma tiflaħx tieħu. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista permezz ta' stqarrija nota b'sodisfazzjon li l-kwistjoni Ocean Viking ġiet fit-tmiema għax il-ħajja umana m'għandix prezz u 356 persuna mhumiex oġġetti f'idejn aġendi politiċi żbaljati. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Affarijiet Barranin Carmelo Mifsud Bonnici u s-Segretarju Internazzjonali Roslyn Borchnight sostnew li l-Partit Nazzjonalista huwa proprju għalhekk ilu jenfasizza li l-sfida tal-immigrazzjoni irregolari trid tiġi konfrontata b'linja kostanti u mhux b'soluzzjonijiet tal-mument. Il-Partit Nazzjonalista tenna li din hija problema Ewropea li teħtieġ soluzzjoni kollettiva. Fl-istess waqt il-Partit Nazzjonalista insista f'isem l-interess nazzjonali li l-Gvern għandu jaħdem aktar biex ikun hemm qbil fil-qsim tas-solidarjetà b'mekkaniżmi legali kostanti. Sa dan it-tant anki 20 għaqda non-governattiva esprimew sodisfazzjon tagħhom għal dawn l-aħħar żviluppi. Huma qalu li l-prinċipju ta' solidarjetà konsidrat bħala l-pedament tal-Unjoni Ewropea huwa kruċjali biex jiġu salvati l-ħajjiet tan-nies fil-waqt li l-pajjiżi fil-konfini tal-Unjoni Ewropea m'għandhomx jibqgħu iġorru il-pis tal-konsegwenzi. Dan il-każ huwa ieħor fid-dawl ta' tħassib li bħalissa jaħkem lill-istess Unjoni Ewropea fejn qiegħed ikun stmat li aktar minn 300,000 persuna jistgħu jaqsmu l-Mediterran biex jaħarbu mill-Libja f'każ li s-sitwazzjoni fil-pajjiż taqleb għall-ar. Dan joħroġ minn rapport intern ġdid li qed iwissi dwar diżastru umanitarju potenzjali fejn qiegħed jingħad li kibru l-possibiltajiet li l-mijiet ta' eluf ta' persuni jaqsmu mill-Libja lejn l-Ewropa bit-tama li jsibu ħajja aħjar.